Mela, merħba lil kulħadd, grazzi tal-li oġobkom tissieħbu magħna hawnhekk il-lejla. Grazzi l-Kenneth tal-unika applaus li qlajna sissa. Mela, il-lejla għandi l-pjaċir, għandi l-privileġġ li impoġġi bil-qiegħda u nitħaddet ma' daw il-ħames kittieba li għall-grazzja tal-Alla jsibu il-ħin biex jitfaw l-impenn u r-riżorsi u t-tamiet tagħhom f'kitba. Isma' l-ista jkun ma tistgħux tollulna naqra il-monitors u għax qed nisma' mill-eko u jisni qed ġo bot lunch meat. Għal-grazzja tal-Alla, speċi dawn huma nies li jimpenjaw ruhom sabiex ikollna il-letteratura. Insomma, qabel ma nibda nixtieq li l-kol jagħmlu daqsxejn ta' introduzzjoni ħalli ninkwadraw il-min ma' min qed nitħattu lejla. Nibdew minn by seniority. Age before beauty, u xek. Mela jiena Johnny Depp, Trevor Zara, ħajt illum kitba biss kważi, għamilt snin twal għallim tal-arti u tal-Malti, irtirat, u allura għandi iktar ħin nikteb. Meta kont għallim il-ħin kont trid tisirqu biex ngħidlek. Nħobb inqum kmieni filgħodu, naħdem kmieni, anke meta kont għallim u għadni sissa. Il-kitba li hija importanti ħafna. Kull meta kelli żmien diffiċli fil-ħajja tiegħi nista' ngħid li l-kitba salvatni. Fuq dak ħaniftħu, anke fuq il-proċess tiegħek, fuq ir-relazzjoni tiegħek, partikolarment għax inti jidher li pubblikajt il-fuq minn 130 pubblikazzjoni, jiġifieri. Jekk tott il-kotba żgħar irqaqta tfal hemm xi ħaġa hekk, hemm ħafna minnhom kotba. Jiġifieri ovvjament xi ħaġa fuq il-proċess tiegħek tista' tgħidilna wkoll. Nadja. Jiena t-tieni by seniority, jiġifieri. Le, għax le, age u bad beauty għadna, le? Mhux veru. Wejja ġod. Nadja mifsud, jiena għal-kontrarju ta' Trevor ma nħobbx inqum kmieni imma jkolli nqum kmieni għax nallem ukoll. U iva l-ħin għall-kitba jkolli nisirqu. Bħala ġeneru naħseb l-iktar ġeneru li sissa ktibt fih huwa l-poeżija minħabba noqqas ta' ħin. Pero ġili ktibtu kol Stejjer Osra u ktibtu kol romanz qasir ippubblikat mill-Merlin. U forsi fuq hekk ukoll nistgħu nitkellmu iktar tard fuq kif nikdbu meta nikdbu u l-ġeneri differenti. U forsi bħal Loren jiena ma ngħix Malta, ngħix barra minn Malta. Dik forsi wkoll xi ħaġa li nistgħu nitkellmu fuq aktar tard dwar kif il-fatt li inti qed tikteb imma minn barra pajjiżek kif tista' tinfluwenza il-prattika tiegħek. Kif interessanti, kif tista' tinfluwenza l-perspettiva tiegħek u qed tgħid. Mela, Sur Kirkop, Lon Kirkop, fidejk, floor is yours. Naħseb li żiet meħed ġdid hawnhekk mhux naħseb li żiet meħed ġdid. Fil-fatt leqna. Fil-fatt leqna. Ġejt nixel naqra ħatarawni. Jiena ovvjament awtur, niktab il-kanzunetti, l-risista, visual artist, jiena ħobb nagħmel ħafna affarijiet inħoss li kull qasam tal-arti iferra l-kreattività minn wieħed għal ieħor. Ġifieri meta ġieli nħossni weħelt naqra fil-kitba tal-mużika, tarrani qed nikteb xi short story, kif neħel hemmhekk tarrani qed nikteb xi dram. Ġifieri inħoss li għamilni artist huwa daw kollha f'daqqa għaliex jisu waħda tferra fl-oħra. Grazzi Lor. Lor, fidejk. Loren Vella, jiena kif kixfitni Nadja ma ngħix Malta, issenni 18 sena nieqsa minn Malta. Meta kont Malta l-arti tiegħi kienet it-teatru purament, xi għal 14-il sena kont kompletament involuta fit-teatru bħala fundatur u membru tal-EATEA, pero ftit qabel ma tlaqt minn Malta bdejt nikteb u meta tlaqt barra ġifieri kien ħadd il-lingwa miegħi u kont qed naħdem full time bil-Malti u il-fatt li ma ngħix Malta imma għandi l-lingwa huwa sors ta' wens kbira lija.
Nikteb romanzi, kull ktieb tiegħi huwa differenti minn ta' qablu għax dak huwa għalija huwa vjaġġ biex niskopri x'nista' nikteb u qed nikber mal-kitba. L-aħħar xogħol tiegħi huwa Marta Marta, huwa xogħol romanz femminista fost affarijiet oħra. Però di l-aħħar sena għalkemm qed li nibda naħdem fuq xogħol ġdid, ix-xogħol ġdid fil-fatt huwa ġurnal letterarju bil-Malti online flimkien ma' Ġewgat li qed fl-udjenza u jiena koedituri. Ħloqna l-ġurnal u aħna koedituri huwa kitba bil-Malti. U l-iktar ħaġa li bħalissa qed titfa' impenn fiha. Eżatt. Ħanitħattu dwar ukoll. Sur Farrugia, Alex. Mela, Alex Farrugia, jiena l-iktar ħaġa nobgħod nitkellem dwar innifsu dejjem insib diffikultà. Mela, jiena ngħix Malta nominalment. U l-iktar li nikteb huwa hija proża. Jiena wkoll bdejt mit-teatru, ġifieri, għalkemm kont nikteb diġà l-poeżiji imma. U kol ġurnalist li ukoll. Għamilt 15-il sena fil-ġurnaliżmu, 7 minnhom editur. Għadu jogħġobni ħafna l-ġurnaliżmu, nimmisjaħ kull ġurnata, jiġifieri, imma issa imraħna aktar. Imraħt. Mela, qabel ma bdejna u hekk speċa kellna għamilna naqata konfoffa żgħira fil-kantuniera. U Trevor għalli hekk nixtieq li lejla niffesteġġaw il-letteratura Maltija, speċjali t-taħdida tkun waħda ċelebratorja kważi. X'hemmx tiċċelebra dwar il-letteratura Maltija, Triv? L-ewwel nett ta' min infakru illi l-letteratura hija r-ruħ tal-poplu. Jiġifieri poplu mingħajr il-letteratura, kważi nistgħu ngħidu li poplu jew bla ruħ jew nieqes ħafna mir-ruħ. U naħseb għandna x'niċċelebraw għaliex għandna ħafna letteratura tajba ħirġa, għandna l-kwantità, għandna wkoll il-kwalità. Issa liġi naturali hija li meta għandek il-kwantità ħajkollok it-tajjeb ħafna, l-inqas tajjeb u jkollok l-imbarazz ukoll. Imma ma nħarsux lejn dak. Sewa, atleta jitqis kemm hu tajjeb mhux kemm il-darba waqa' fl-art u tfixkel meta kiser ir-rekord. Sewa, nitkellmu fuq il-ksur tar-rekords u llum inħoss li għandna ħafna kotba tajbin ħirġa. Għal kull età. Kien hemm żmien meta kont tifelin, pereżempju, kotba ta' tfal, ma kellna xejn ħlif tal-iskola. U dak li tani l-imbuttatura biex nibda nikteb għat-tfal. Għax kont ngħid fejn huma l-kotba għat-tfal barra tal-iskola. Kenna sensiela ġabra ta' wart, sensiela ħelwa immens, għada toġobni sissa, imma dik biss kellna. Illum ma dixek. Għal-grazzja tal-lum għandna kotba l-tfal iż-żgħar, għal-tfal ikbar, għall-adolescenti, għal-kemm hemmhekk forsi l-iktar li għandna ftit lura imma mixin ukoll tajjeb hemmhekk. Jiġifieri llum nistgħu ngħidu li t-tfal m'għandhom l-ebda skuża jekk ma jaqrawx għaliex għandhom li jridu. Anke l-libreriji kemm lokali kemm tal-iskola. U l-istess l-adulti. Għandna għażla kbira. U dan naħseb hija xi ħaġa illi ta' min nifirħu biha din. Issa jekk imbagħad ngħidu qed jaqraw biżżejjed, ma dik kwistjoni oħra. Jien ngħid mhu biżżejjed qatt ma ngħidu biżżejjed, imma l-inqas għandna l-għażla. Hemm titjib kemm fil-kwalità tajdi u kemm fil-kwantità. U kemm fil-kategoriji differenti ta' kitba li wieħed jista' forsi jkun irid ifittex fiha. Alex, inti taqbel li kien hemm dan it-titjib? L-ewwel ħaġa aħna rridu nżommu f'moħħna kemm il-letteratura tagħna hija għadha żagħżugħa. Jiġifieri qabel l-aħħar tas-seklu 19, il-letteratura Maltija tista' tgħid li kienet non-esistenti. Jiġifieri fuq perjodu ta' seklu għamilna avvanz kbir. Jiġifieri aħna jekk inti tara l-art sezzjoni differenti ta' arti ssib
il-letteratura dejjem konna qegħdin lura, ġifieri meta Dunkarm kien qed jikteb fil-vena romantika, kellek id-dadaizmu, surrealizmu, ġifieri hemm kompletament. Kważi anosinkra. Eżattament, ġifieri għandek anakronizmu enormi. Anakronizmu. Imma l-kittiba li qed jiktbu llum, ġifieri naf jekk taqra l-ktib ta' Loren, huwa hija letteratura li hija kontemporanja, hija vuċi Maltija hija ma' vuċi tas-seklu 21, mhix ta' 3 sekli qabel, ġifieri. Allura li għamilna dak l-avvanz kollu f'perjodu daqstant ristrett isna pod tal-kafe, kollox imma huwa achievement fih innifsu. U achievement tal-awturi, speċjalment meta tqis li l-awturi Maltin m'għandhomx suq li bekkjom, ġifieri. U wkoll achievement tal-pubblikaturi Maltin. Mill-aħħar, jekk inti tara l-kodba ta' snin 70 u anke iktar riċenti, kont tiftaħhom hekk u jiġu kollha f'idejk. Niftakar kelli wieħed tal-iskola, paġna kien ġie, u llum tara l-ktieb anke bħala oġġett ta' valur, tajjeb għax il-ktieb huwa artifact fih innifsu. Kodba sbieħ, disinni sbieħ, produzzjoni tajba, karta tajba, font leġibli soret id-nies. Ġifieri l-achievement huwa kbir, jiena naħseb li għandna għalhekk naqbel ħafna ma' Trevor meta qal rridu niċċelebraw l-letteratura tagħna, naħseb illi fiċ-ċokon tagħna, fir-restrizzjonijiet illi għandna, sar ħafna fi żmien qasir. Lur, Alex semma li speċta mawx suq, però il-letteratura xorta ssir u mhux tal-li qed issir tal-li wkoll qed naraw żvilupp fiha. X'inhu ħansaqsi lilek minkejja li mawx suq sewwa, mhijiex a commercial enterprise li, inti għala tikteb. Żgur li mhux għas-suq u żgur li mhux biex Għall-kummerċ. mhux għall-finijiet kummerċjali. Di tas-suq xejn triki għax jekk inti tħalli s-suq jiddetta tispiċċa tikteb biss biex taqdi id-domanda, fis-sens li xi ħadd irid dat tip ta' ktieb u ħadd iktibulu. U fil-letteratura ma taħdimx hekk, il-letteratura mhijiex biss xi ħaġa li tal-passatemp li taqra storja u daqshekk. Il-letteratura hija arma, hija għodda, hija arma bil-letteratura inti tista' tagħmel rivoluzzjonijiet kbar, tista' tibdel il-ħsieb mhux ta' bniedem biss imma ta' popolazzjoni sħiħa, ċertu impenn politiku tista' tesprimih fil-letteratura, ġifieri tista' tkisser ħitan li joħonqu il-poplu permezz tal-letteratura. Ġifieri jekk inti ħa taħdem mill-lat ta' x'qed jirrikjedi s-suq, ħa toħroġ b'tip ta' xogħol li jien ma jinteressanix. Ġifieri allura minħabba din l-idea ma naħdimx b'dak il-mod. Isu li jinforma ħafna l-kitba tiegħek, kull meta nitkellmu isu nara li hemm daw l-isfumaturi soċjopolitiċi ħafna. Tista' tgħidli spiex ta' daw il-motivazzjonijiet x'inhuma? Għandi permezz. Fis-sens, forsi ħan nipprova nifforma laħlek aħjar, fis-sens li parti mir-raġuni għalfejn titpoġġi bil-qeda tikteb, għax tħares li id-dinja u tħoss li hemm ħafna affarijiet li mhux jiffiguraw f'għajnejk u tipprova tifhimhom. Eżatt. Nara x'inhuma nuqqasijiet u nara kif nista' jien bl-impenn li ħadd snin ilu li nikteb, kif nista' nindirizzhom u nista' noħloq xi bidla. Dak huwa l-attiviżmu tiegħi. Mhux fl-aħħar mill-aħħar xorta romanz ħa nikteb, ġifieri mhux qed nikteb manifest politiku għalkemm Marta jista' jittieħed bħala manifest feminista jew manifest favur vis-à-vis il-ġeneru. Però fl-aħħar mill-aħħar xorta xogħol letterarju li tikteb imma hemm ħafna affarijiet li nipprova, hemm ħafna vojt li nipprova nimla, pereżempju meta bdejt Marta ndunajt illi jekk jiena ħa nipprova nsib il-referenzi fl-istorja ta' Malta fejn ġew indirizzati
fejn ġiet indirizzata l-oppressjoni fuq il-mara mis-soċjetà patriarkali li trabbejt fiha u għadhom jgħixu fiha n-nies li jgħixu hawnhekk, m'hemmx letteratura jew il-ftit kidba li hemm hija sessista, maskilista, patriarkali, imma kidba favur il-mara jew il-mara qiegħda tikteb hemm nuqqas. Allura ħadd dal-impenn li bir-rumanz innifsu neżamina, nesplora, noħloq karattri li qed jitkellmu dwar dik kif kellhom jitqabdu. Hemm żewġ karattri għalik il-letteratura u l-attivizmu huma f'dan il-każ hekk kien mhux dejjem, ġifieri Brockett ma kellix dat tip ta' messaġġ kelli attivizmu. Kont qed naħseb fuq affarijiet oħra fuq l-oppressjoni, fuq il-fatt li l-Ewropa tista' titfarrak fil-fatt ċertu affarijiet isom wara Brexit speċjalment bdew jiġru. Jiġifieri biex xogħol innifsu bil-kuntest fittizju li noħloq nipprova neżamina realtajiet oħra li Malta tista' ssib ruħha fihom jew ġieli anke nipprova nsib soluzzjonijiet f'kuntest surreali li noħloq bħala risposta. Mela, Lon, inti l-iktar żagħżugħ f'din l-istorja kollha, u kif qed tgħid inti spiex ta' għandek din ir-relazzjoni mal-arti li hija pjuttost varjata. Huma għandek l-istess motivazzjoni biex tagħmel l-arti kollha, l-arti kollha li tagħmel hija espressjoni tal-istess motivazzjoni, jew il-letteratura tuża biex tesprimi ċertu dimensjoni tiegħek. ħafna drabi hija l-istess ħaġa, l-istess motivazzjoni. Jiena insegwa ħafna x'kun qiegħed jiġri madwarna, nkun irrid ngħaddi kumment dwar dak li jkun qed jiġri flok immur noqgħod nitpeċlaq f'xi post fuq Facebook għax jiena m'iniex dak it-tip li niktiba jew nagħmel biċċa xogħol tal-arti jew nikkrea performance. Għax inħoss li nista' nagħmel impatt iżjed milli kieku nikteb 4 kelmiet fuq Facebook u jarawhom dawk in-nofs tużana followers li għandi. Naħseb illi għandi arma iżjed b'saħħitha li nista' nuża. Il-kidba naħseb illi huwa mod kif jiena jirnexxi li nasal iżjed għaliex kulħadd iżjed familjar mal-kelma, meta inti qed tara pittura jew performance naqra astratta jiena jġobni ħafna l-arti performattiva li tkun naqra astratta b'dak il-ħafna hidden meanings ġo fiha. Mhux kulħadd jirrelata magħha, għandha s-suq tagħha, l-istess il-ktieb, l-istess it-teatru, imma inħoss li it-teatru u l-kidba tal-pubblikazzjoni twassalni iżjed għand l-udjenza tiegħi jew għandha udjenza iżjed wiesa. Imma il-motivazzjoni hija l-istess. Il-motivazzjoni hija li simili ħafna tal-Loren, li tosserva dak li għaddej madwarek. Meta tgħid it-tip ix-xorta ta' affarijiet li tosserva madwarek li għanqluk biex tikteb x'inhuma u forsi Jiena xi eżempju pereżempju. Iva, pereżempju, ovvjament ħaġa li tinteressana ħafna u hija minn dak li jiena huma t-temi relatati ma' l-LGBTIQ. Jiena nħobb ħafna nikteb stejjer u teatru u nagħmel arti anke viżiva illi titratta dak is-suġġett għaliex ħafna jaħsbu li wasalna ħafna u għax hemm id-drittijiet imma id-dritt mhux biżżejjed li jiena nista' niżżewweġ il-mentalità tan-nies ma jfissirx ħadd inbidel pereżempju għax jiena nista' niżżewweġ. Allura taħseb li l-letteratura tiegħek hija għodda biex dak li żvilupp ikompli jseħħ, ġifieri biex tgħin fil-konversazzjoni kulturali qed tgħid. Nispera illi tgħin, nispera li qed tikkontribwixxi. Ġieli taf li kellek impatt dat tip ta' impatt li tixtieq tasal għalih?
Meta ġiet ippubblikata l-ewwel romanz tiegħi mit-telfisem ieħor, naf illi kien hemm impatt mill-lat ta' illi mhux iż-żgħażagħ illi huma bħali, jiena meta kont kelli 13, 14, 15 kont ixel it-televiżjoni, ma tantx kont tara karattri bħali, ma kontx nara karattri bħali. Jiġifieri minn dak il-att iva qed nolqot għax kelli kummenti jibatulek u tkellimt, kelli taħditiet ma' nies li jgħidu li ara fl-aħħar qegħdin qed nara nies bħali. Kemm qed nagħmel differenza nispera li għall-inqas fejn qed nasal qed tiżdied id-diskussjoni dwar is-suġġett. Temla. Fuq xi taħdem bħalissa inti? Ifibni xi poeżija l-emmolaw dejjem ikun hemm it-tieni romanz mibdi imma daqsxejn fil-kexxun bħalissa. Fil-kexxun ma nistgħux nitħattu dwaru? Le. Huwa xi ħaġa privata. M'għandix nindaħħal. Imma jekk nista' nkompli fuq dak li bdiet Loren titkellem fuq u l-ewwel saqsejt għalfejn tikteb. Jiena pereżempju għalfejn nikteb naħseb illi xi ħaġa li imbuttatni biex nikteb hija l-fatt li meta kont żgħira kont qarrejja u kont inħobb ħafna naqra. U ma naħsibx li tista' tkun kittib jew kittiba mingħajr ma tkun qarrejja tajba. U li torbot ftit ma li qalt Revel qabel illi meta kont naqra bil-Malti il-ħna ta' kittiba nisa kont toddhom fuq is-swaba ta' id waħda. U naħseb dak li jimbuttani illi nikteb b'mod ngħidu mhux nikteb għalija biss, għax naħseb bħal forsi ħafna nies hawnhekk il-kitba ilha takkumpanjani minn tfuliti meta kont tifla ma kelli l-ebda ħsieb ta' isma' irrid nimla vojt illi qed inħoss imma iktar ma bdejt nikber kien hemm dak il-vojt. Kien hemm il-vojt ta' ilħna ta' nisa differenti u meta qed ngħid nisa differenti kull mara għandha l-esperjenza tagħha. Ġifieri inti ma tistax titkellem biss fuq il-mara, m'hemmx mara waħda, m'hemmx tip ta' mara waħda. U allura ċertu affarijiet kien ikoll infittixhom sfortunatament f'letteraturi barranin. Letteratura Ingliża, letteratura Franċiża. L-iktar għalija. Però naħseb, korreġini da jek se jizbal, kont tħoss li stajt tiġi rappreżentata forsi b'xi mod, jew forsi stajt identifika ma' karattri li kieku kellhom l-esperjenza Maltija tiegħek ukoll, dik kienet ix-xewqa? Le, hija l-fatt ukoll li inti qed titkellem fuq esperjenza mill-perspettiva ta' mara bil-lingwa tiegħek. U hemmhekk nerġgħu niġu lura għall-lingwa illi l-importanza tal-lingwa fil-verità oħra raġuni oħra l-fejn nikteb. Jiena ġieli ktibt bl-Ingliż u ġieli nikteb bil-Franċiż. L-iktar li nikteb imma hija bil-Malti. Hija għażla konxja li nikteb bil-Malti ukoll. Għaliex l-esperjenza tiegħi bħala xi ħadd li ngħix barra naħseb illi jiena bdejt tassew napprezza il-lingwa tagħna meta jiena tlaqt ngħix barra minn Malta. U hija għodda tantija sabiħa illi meta niġi biex nikteb ħafna drabi nippreferi nikteb bil-Malti, hija għażla, jiġifieri hemm dawn il-ġiex jekk trid hemm dawn il-ġiex direzzjonijiet li jingħaqdu f'waħda. Waħda illi qed nipprova nagħti l-esperjenza tiegħi bħala mara. Biex tarrikkixxi l-kultura letterari Maltija bil-nisa speċa jiġu rappreżentati wkoll. U t-tieni waħda li qed tiċċelebra l-lingwa, qed tesperimenta bil-lingwa, qed turi li hemm ħafna affarijiet li jistgħu jingħadu bil-lingwa tagħna għal kontrarju ta' dak li jaħsbu ħafna nies. Alex, tħoss li hemm ħafna affarijiet li jistgħu jingħadu bil-lingwa tagħna imma għadhom ma ngħaddux? Jiena ħaġa
forsi anke fuq dak li qed jingħad, jiena nħoss li l-valur tal-letteratura huwa valur fih innifsu, ġifieri mhux neċessarjament għax il-letteratura taqdi funzjoni oħra. Ġifieri Sorry, għax il-letteratura? mhux neċessarjament għax il-letteratura taqdi funzjoni oħra. Sew. Ġifieri il-valur ta' ktib tajjeb, ta' romanz tajjeb, ta' poeżija tajba, ta' skript teatrali tajjeb, mhuwiex għaliex għandu funzjoni ulterjuri, imma għaliex fih innifsu huwa tajjeb, huwa juħaddem il-lingwa b'mod tajjeb, strutturalment huwa b'saħħtu u għandu valur illi jikkomunika mal-udjenza tiegħu. Tajjeb, jiġifieri jista' jkun rakkont illi huwa imqiegħed b'mod tajjeb, illi forsi il-valur politiku tiegħu huwa wieħed. Apparti minn hekk jiena nħoss li anke meta qegħdin nitkellmu fuq temi politiċi pereżempju, jiena l-aħħar romanz tiegħi huwa Ir-Reborġ li jitratta l-sitwazzjoni politika f'Malta. Iktar milli huwa dwar is-sitwazzjoni fin-nifisha hija mera għalija nnifsi fejn jien qed niddilja mal-issues li jien għandi ma' dak li qed nara madwari. Fl-aħħar mill-aħħar dejjem huwa forma ta' dialogu miegħek innifsek iktar minn kollox. Issa, inti jiena nikteb bil-Malti, nikteb bl-Ingliż. Jiena dejjem inħoss illi hija l-istorja li tiddetta l-lingwa, mhux jien li nimponi fuq l-istorja l-lingwa li nuża. Fi hemm stejjer li jiena nħossni illi iktar komdu niktibhom bil-Malti, oħrajn illi jisu l-istorja tibda tiġbidni, nibda naħsibha, nibda nikkraf moħħi mill-ewwel bl-Ingliż. Fi bħalissa fil-fatt qed nikteb romanz bil-Malti u ħor bl-Ingliż. Ovvjament da ma jfissirx li l-Malti għandu xi limitu ta' x'tista' tgħid bih. U l-Malti mhux neċessarjament irid ikun il-Malti dak li jisu għaw ħafna drive għalih li jrid ikun il-Malti safi. Il-Malti huwa wkoll huwa espressjonijiet differenti tal-lingwa Maltija kif hi użata bil-poplu Malti. X'fahem mill-aħħar il-lingwa hija tal-poplu. Tajjeb. U dawk l-espressjonijiet jistgħu jieħdu forom letterari biex kull esperjenza li aħna ngħaddu minnha aħna nistgħu b'xi mod nittraduċuha f'letteratura. X'fahem mill-aħħar x'inhi l-letteratura. Letteratura hija li inti għandek id-dinja ta' madwarek bl-elementi kollha tagħha. Isa jigsaw puzzle imkissra. U inti qed tipprova li tagħmel sens minn dik il-jigsaw puzzle. Qed tipprova toħloq stampa tajjeb permezz tal-lingwa, aħna ma naħsbux jekk mhux bil-lingwa, jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar dak li aħna naħsbu u adattat mill-lingwa li nużaw. U permezz ta' dik il-lingwa allura qegħdin nippruvaw illi noħolqu stampa biex tagħmel sens primarjament talina. Biex għandna nsibu postna fiha. Issa ovvjament jista' jkun li ma qed jaqrana isib ċerta affinità ma' dak li aħna qegħdin nikdbu. Ġifieri għalik huwa proċess li jkollok ħsibijiet moħħok, toħroġhom biex tkun tista' tħares lejhom u torganizzhom, testernalizza forsi mhux qed ngħid li għandek ħafna konfużjoni f'moħħok, imma qed tagħmel il-konfużjoni. Imma speċa nissimpatizza ħafna ma' dak il-ħsieb. Trev, ma' dal-ħsieb li il-letteratura fil-qofol tagħha huwa dan il-proċess ta' ħafna ħsibijiet li mbagħad inti testernalizza biex tfhem xi ħaġa lilek innifsek. Tikkonkorri ma' dal-ħsieb? Il-letteratura dejjem hija distillazzjoni tal-proċess kreattiv tiegħek, ta' dak li tkun ilek taħseb fuqu, anki inkonxjament. Jiena nħobb ngħidilhom li jiena ma niktibx għat-tfal, nikteb għalija nnifsi. Ma nħallihom ġol kaxxun biex il-pjaċir li ħadd meta qed nikteb għalija nnifsi nipprova naqsmu ma' ħadd ieħor. Kirnexxi li xew le deka mhux biċċa tiegħi issa. Imma nikteb qabel kollox għax inhu pjaċir jien. Jiġifieri qed ngħid b'mod egoistiku hawnhekk. Għax jiena rrid nitkellem miegħi nnifsi qabel kollox. Jiena l-iktar li rrid nibdel bil-kitba tiegħi huwa lili nnifsi stess.
irrid ninbidel jiena. U meta qed nikteb u nikkomunika b'mod differenti mill-kelma, għax hawnhekk ta' ngħidu li meta qed nikdbu aħna il-mod kif nikkomunikaw permezz tal-kelma miktuba b'mod letterarju huwa differenti mill-mod kif nikkomunika miegħek issa jien. Hemm livell ieħor. Allura hawnhekk inħoss li l-letteratura lili qed tgħinha ħafna biex nikkomunika miegħi innifsi l-ewwel. U mbagħad meta nippubblikhom kif qatt ma tħollhomx fil-kexxun qed nittama nikkomunika ma' ħadd ieħor. Mela nemmen ħafna il-kittieb qabel kollox irid jieħu gost hu. Issa l-kelma gost fis-sens wiesa tal-kelma. Naqbel ħafna mal qalet Nadja dwar li l-kittieb irid tkun qarrej. Kull meta mmur inkellem it-tfal jiena ġo l-iskejjel, dejjem hekk nisma' ngħidulhom. L-hom ma jistax ikollna kittieb li mhux qarrej u jien nuża l-kelma klubi, an avid reader, li tkun taqra, tanalizza li qed taqra u tieħu gost b'dak li qed taqra. U f'parentesi ġona hawnhekk nixtieq ngħid ukoll dwar ukoll jingħad il-gost tal-kittieb illi qiegħed waqt li qed jikteb. Imma l-gost tal-qarrej waqt li qed jaqra. U hawnhekk li forsi nħoss li għandna bżonn nafsu iktar, mod speċjali ġol iskejjel tagħna, il-ktieb mhux qiegħed hemm biex noqgħod minnu nażel termini letterarji u termini grammatikali. Jiena iddejjaqni meta nara li ġenituri jibatuli xi messaġġ, pereżempju, x'inhi antitesi għax it-tifel talbuhom din fl-iskola, kemm il-sena għandu t-tifel it-tifla 10 snin. Għalija il-poeżija, letteratura in ġenerali, edem biex it-tibgost, u mbagħad tipprovokak biex taħseb biex tfittex. Imma il-letteratura trid tissodisfak qabel kollox, u mhux biex jien nitgħallem il-Malti, jien nitgħallem l-Ingliż. Il-Malti u l-Ingliż nitgħallmu wkoll. Imma l-ewwel irrid nieħu gost b'dak li qed naqra. Ara, fuq din it-tema tal-relazzjoni tat-tfal tagħna u naħseb tal-kultura kollha Maltija tal-qari hija xi ħaġa li nixtieq nesplora iktar anke miegħek Nadja l-aħħar darba meta tkellimna għedt li xi ħaġa li vera baqgħet miegħi. Però l-ewwel ħansaqsi lilek. Inti tieħu gost tikteb u mbagħad wara ħanaddi għal dil-biċċa xogħol li tkellna fuq qabel. Inti tieħu gost tikteb il-proċess. Jiena ġieli nikteb ir-reps, ma nistax ngħid li huwa gost, nieħu gost li nkun ktibt, imma l-proċess tal-kitba huwa kultant. Eżatt. Tortura. Jien għalija l-kitba mhuwiex xi ħaġa li nagħmel għall-gost. Fis-sens huwa l-ikbar pjaċir tiegħi fis-sens li ma nistax nimmaġina li ma niktibx u nista' nqattar 24 siegħa nikteb mingħajr ma niekol, ma nixrob, ma noħroġ qas ninduna, ġifieri tant inkun fiha. U l-iktar mod li nkun miegħi innifsi u l-iktar mod li nħossni qed inkun utli ma niddeq ngħid il-kelma utli ma jagħtini raġuni għalfejn qiegħdaw li nikteb. Ġifieri nidea li nikteb għal-gost ma ddoqlix lili, però lesta li nagħti il-100% tiegħi nnifsi għal dak li qed nagħmel. Ġifieri tikteb għax l-iktar ħaġa li tik sens ta' skop jew sens ta' għax naf mhux utilità qed tgħid inti li qed tkun awtentika miegħek innifsek. Naħseb qasdik. Taf x'inhi Ġon, qatt ma nqgħod naħseb fuqhom dawn l-affarijiet, imma l-fattu li mal-ewwel ħaġa li nqum li naħseb x'in nqum filgħodu huwa fuq ħsieb li ngħid dan issa rid inniżlu rid naqra dik għax ġifieri di tiġri qed isseħħ u nixtieq għandi iktar ħin, però nagħti ħafna ħin, ġifieri nista' ngħid li kważi naħdem full time fil-letteratura minkejja li
meta ngħid naħdem full time, ġifieri mhux nitħallas full time, imma nimpenja Timpenja ruħi ruħek full time. kompletament nista' minn frodu sa flaxija fuq affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-letteratura. Ma letteratura qatt ma hi letteratura waħedha, ġifieri meta qed tgħid meta qed nimpenja ruħi nikteb, propjament qed nimpenja ruħi f'affarijiet oħra. Għaliex l-letteratura qatt mija innoċenti, il-kittieb, il-kidba qatt mija innoċenti, il-kidba hemm affarijiet oħra għaddejjin. Dak li qed tgħid u dak li qed tipprovoka bli qed tgħid u l-bidliet li tixtieq li jseħħu b'dak li qed tikteb, qed tagħmilhom b'ċertu mod assolutament mhux innoċenti, ġifieri ċertu għażliet, ċertu jekk qed tikteb poeżija, ċertu għażliet fil-poeżija qed tikteb rumanz bil-karattri, bil-plott, qed tażilhom b'ċertu mod għax hemm intenzjoni. Ġifieri hemm affarijiet oħra, ma tistax titkellem fuq il-letteratura waħedha, hemm affarijiet oħra għaddejjin għalfejn qed tikteb. Issa ikun x'ikun, ġifieri jekk inti qed tikteb dwar il-ġmiel tas-siġar f'pajjiż fejn is-siġar qed jinqerdu, hemm raġuni għalfejn qed tikteb għax tant m'hemmx siġar li qed toħloqhom inti fil-poeżija. Qed tispera li bil-poeżija li qed tikteb min jaqra ħajjibki bikja għal ħaġa li qed jitlef għal fatt li ma jistax jieħu nifs pura x'is-siġar m'għadhomx hemm. Tista' laqas biss issemmi. Qed tgħid imma li dal-proċess isir ukoll mhux neċessarjament b'mod konxju. Iva, ovvjament, xi ħaġa li kienet jgħid Alex semma li biċċa xogħol hija l-ewwel nett biċċa xogħol tajba. Però ħafna xogħlijiet tajbin li ġew ippremjati, ġew għadna sisa llum nistudjawhom, kultant jekk toqgħod taħseb fihom jekk tanalizzhom sew tinduna illi meta nkitbu għadhom sal-lum jinqraw b'dal mod, jista' jkun illi kienu għaddejjin messaġġ li jmur kontra grupp ta' nies. Pereżempju, jekk taqra ċertu poeżiji ta' kittiba li mpoġġuhom fuq pedestal Malta, tinduna li hemm miżoġenija qawwija fejn qegħdin niċċelebraw il-mara li tibqa' d-dar u l-mara li tuħsib il-luliet u dak huwa posta, għadna sal-lum nibqgħu niċċelebrawhom u ma nifhmux ngħidu isma' nafu x'qed ngħidu hawnhekk. Jiġifieri dak li aħna minn għalina li qed jittratta xi ħaġa universali tajba u hekk, fil-verità Nadi qalet illi ċertu affarijiet ma kienx qed tħossha rappreżentata għasien, ġifieri, ovvjament, ċertu kitbiet li huma miktubin daqs li kieku huma għal bniedem universali, fil-fatt kienu qegħdin jikitbu għall-irġiel. U dak li kienet qed tħossni Nadja mhuwiex personaġġ f'romanz, imma kidba minn mara, kidba minn persuna li tħares lejn id-dinja minn għajn ta' mara u minn għajn ta' persuna li qed tħares naħseb qed Mill-ġisem ta' mara. Mill-ġisem ta' mara, mill-għajn ta' mara, mill-istonku ta' mara li qed tikteb f'soċjetà li qed tkasbara għax qed ma tħallasix, ma tħallix tagħmel ċertu affarijiet. Intrabbejt fis-sebgħinijiet u fit-tmeninijiet fejn il-miżoġenija kontra ommi, jira qas kienet qed tinduna. Bejnietkom qed inħoss li hemm xi diverġenzi. Ġifieri Alex jgħid illi isma' hemm letteratura li hija sempliċement letteratura hija tajba. U l-Alex qabel ma naqbad l-isfumaturi nixtieq nifhem. U bdejt speċa bdejt tespandi fuq dak il-ħsieb għad tkun lingwa li mħadba tajba, tkun ġrajja tajba. Imma x'jagħmel ġrajja tajba? Ġast, law ħaġa ma jfissirx li xi ħaġa, bela. Xi ħaġa li hija miktuba b'mod tajjeb, li hija artistikament valida, mhux neċessarjament hija xi ħaġa li nikkonkorri magħha. Bekk jien naqra li jienu lil minnu ta' dun karm, jien ma nsib xejn f'dik il-poeżija li jirrifletti b'xi mod xi ħaġa li jien inħoss affinità magħha. Anzi, ħafna mill-valuri li fiha huma kontra l-valuri. Imma l-ilmu Malti huwa ovvjament politiku. L-ilmu Malti huwa case in point li jiena ma nħossux li jirrispecchja b'ebda mod. Imma b'dak ma jfissirx li l-ilmu Malti mhuwiex
biċċa letteratura tajba, anzi, huwa biċċa letteratura tajba ħafna. Issa, il-fatt li ma naqbilx miegħu, jew il-fatt li jista' jkun anke fil-kontest tal-lum jista' jkun ikkontestat, ma jnaqqas mit-tjubija tiegħu, ifisser li we need to engage with it. Jiena. U x'jagħmel biċċa letteratura tajba? Bela, ħanibda hekk. L-ewwel ħaġa għandek l-element li tista' tgħidlu l-eqreb lejn l-oġġettività, ġifieri il-fatt li għandek l-użu tal-lingwa li huwa u maħdum tajjeb, strutturalment ix-xogħol letterarju huwa it's very sound. Dawk huma affarijiet tekniċi li kritiku letterarju jista' jħeddimlek fuqhom. Imbagħad huwa vuċi huwa espressjoni. Ma jfissirx li huwa espressjoni universali, ġifieri ma jfissirx li jekk jiena naqra il-Celine Journey to the End of the Night tajjeb, l-ambizzjoni tiegħu hija li joħroġ b'xi tema universali. Ovvjament ħajkun hemm partijiet minnu li nista' nikkontesthom, partijiet minnhom milli jistgħu anke saħansitra jdejquni u naborrixxihom, imma jfissirx li m'għandux id-dritt li jeżisti mbagħad jew li jrid nikkanċellah. Ġifieri il-letteratura fl-aħħar mill-aħħar il-letteratura mhijiex vuċi, mhijiex neċessarjament vuċi ta' tjubija, ta' sewwa, mhijiex morali, ma inti tgħid li l-letteratura ma teħtieġ framework ta' moralità. Ifimni, law ħaġa ħanibdew hekk, meta kwalinkwa xogħol jambizzjona ruħu li jkun framework ta' moralità, qed jambizzjona ruħu għall-universalità. L-universalità ma teżistix. Ġifieri storikament inti tista' taqbad ġifieri jekk naqbdu nitkellmu dwar Platun, hemm affarijiet li huma rilevanti għallum. Ħafna drabi nġebduhom biex inġibuhom rilevanti għallum. Hemm ħafna affarijiet li huma kwistjonijiet ta' żmienu. Jekk pereżempju nieħdu Platun meta qed jitkellem dwar id-demokrazija, kelma demokrazija kif jinfhimha Platun, mhix kif nifhmuha aħna. Ġifieri Platun jitkellem dwar demokrazija fejn għandek belt ta' 150,000 ruħ u 20,000 li huma entitled li jivvotaw. Tajjeb li mbagħad ovvjament u storja ta' 70 sena. Ġifieri jiena nħobb inħares lejn ix-xogħol bħala x-xogħol. U mbagħad ovvjament jrid ikun hemm critical engagement. Ġifieri jien naf kien hawn bniedem kif taqbad tgħid, pesmu minn kollat razzista, antisemita, ingrat lejn minn għamillu l-ġid, iktar minn Wagner, imma ma jfissirx li ma tistax tħassar il-Wagner, you need to engage with Wagner. It's still good art. Sorry? Għandi risposta li. Għandek tweġiba? Zomma brevi, ovvjament, għandu għal dak il-naħat tal-kamra, ħantik 30 sekonda biex twieġeb. Ma mbagħad nixtieq Trevor ukoll tgħid li x'taħseb fuq dan, speċa din il-dibattitu li għaddej hawnhekk. Fil-fatt. Ħadd wieġibni waħda Lorena. Fil-qosor ħafna dik taħdem jekk għandek kultura letterarja fejn il-kritika hija b'saħħitha ħafna u għaw Malta il-kritika non-eżistenti. Allura li meta xi ħadd jikteb xi ħaġa jistgħu jaqbżu fuq biċċa xogħol u jkissruha jekk hemm bżonn ikissruha. Hawnhekk tgħaddi qisha qatt ma u jfaħru kemm xi ħaġa hija miktuba tajjeb għax miktuba bil-Malti tajjeb u dik mhix qed ngħidha mhux naqbel miegħek imma għandek bżonn il-kritika. Mela, x'jagħmel biċċa letteratura tajba? Fil-fatt qed ninnota aħna hawnhekk qegħdin nitkellmu ħafna fuq ix-xiex u mhux fuq il-kif. Frina għalija letteratura tajba mhux biss is-suġġett li għażilt, imma kif qed titkellem fuqu. Ifrien nista' nikteb ktieb fuq il-ħanżir l-art u fuq il-Gramsci u fuq il-Berawt. U tkun biċċa letteratura tajba ħafna. U nista' nistektiv fuq l-iktar tema politika attwali ma tkunx letteratura, għajdlu trattat, għajdlu studju, għajdlu ma tkunx letteratura. Fil-letteratura tistħif ħafna fuq l-istil tal-kittieb, fuq il-kelma li qed jażel. Mbagħad kirdu kif iktar tekniċi fuq il-metafori qed jażel, insomma, fuq l-istil li qed jażel il-kittieb. U hawnhekk naqbel Alex meta qal jista' jkun li poeżija bħal li jiru lil minnu ma nkunx qed naqbel ma' ħafna mit-teżi tiegħu,
imma ma niċħaċ li biċċa xogħol letterarja tajba ħafna. U llum tippreokkupani ftit dil-ħaġa li qisna iktar inħarsu lejn is-suġġett. Mela qisu xi drabi kif suġġett kontemporanju mela tajba din. U ma nħarsux lejn il-valur letterarju tagħha. Loren semmet punt importanti meta qalet il-kritika. Jiena ma nafx kemm għandna kritika letterarja Malta. Aħna Malta kollox bis-superlattivi. Kollox tajjeb, kollox famuż, skoprina l-Amerika, kollox tajjeb. Għamilt żmien jiena kont abbonat fil-ktib rivista ta' tfal Books for Keeps. Illum ma dix toħroġ ed online minn ed online tlift l-interess fiha. Għax qabel kont naqra minn 10 sa 10. Dawn kienu iġibu il-kodba kollha li jkunu ħarġu fl-Ingilterra, l-kodba ta' tfal, f'dawk ix-xarejn, għax kienet toħroġ kull xarejn. U tuhom minn stilla waħda sa 5 star. Kien hemm ħafna jtuhom 0 stars. U jkissruhom. Sissa, ngħid għall-grazzjat Alla qatt ma kisser ktieb bil-Malti, ma nafx għall-grazzjat Alla u l-grazzjat għax-Xitana. Imma fil-bidu inti sħaqt li l-kwalità tal-kitba Maltija titjib. Imma għat li hemm l-imbarazz ukoll. Għat li hemm l-imbarazz ukoll. Jiġifieri taħseb li kieku aħna iktar kritiċi u aħna lesti nkissru l-imbarazz. Taħseb li il-konsegwenza naħseb kolna titjib fil-kwalità? Għandna bżonn nkunu iktar sinċira l-ewwel nett fil-kritika tagħna, mhux il-kittieba ta' qed ngħid il-kritiċi. U dak l-uswed jgħidu l-uswed, u l-abjad jgħidu l-abjad. Għax bekk nimxu l-qudiem aħna, mhux bil-nibqgħu ngħidu kulħadd huwa tajjeb. Imma din hija John, jekk tippermetti, din hija mentalità wkoll li dieħla llum nippremjaw il-kulħadd. Mhux medalja tad-deb biss, anke tal-landa u tal-karta tal-fidda u tal-foil, intuhom ukoll biex kulħadd ħa xi ħaġa. Għalhekk din mentalità spaljata immens. Li ħanħu l-kumment. Dinna kif qed jgħid Trevor hija problema kbira li m'għandniex min jevalva, m'għandniex il-kritika għaliex meta nistaqsu l-mistoqsija x'qiegħed ibiet, iż-żgħażagħ, pereżempju kulħadd jaf li t-tfal jaqraw ikollhom jaqraw nibdew nitilfuhom iżjed kemm jibdew jikbru. Okay? X'qed jiġri? Jew inkella jaqraw ħafna bl-Ingliż. Il-problemi li meta qed imorru jaqraw bil-Malti jista' jinsertalhom ktieb tajjeb bil-Malti. Jistgħu jinsertawlhom l-ewwel 2-3 kotba bil-Malti li jkunu l-ar tal-ar. X'ħaj jiġri? Ma jirġawx jaqbdu l-ek tipaħor bil-Malti, jirġaw idurru l-ek bil-lingwa Ingliża, u ma tijom xtort. Jien kamil darba, nibda l-kodba, ma doffi għat naqra. Xija, mu għattitini, lab mot letterarju, lab mot iħor, ma għattitini xej, jiena nemme fuq dak li bdaw li kienu għat jitkelmu Alex u Loren, jiena ma ħafna fil-bilanċ. Ġifiri, ma jistax ikunna xi suġġett ikun attwali u hekk u mbagħad ikun miktub b'mod ħażin, jiena ma ħafna fil-bilanċ. Imma il-kritika hija nieqsa, din il-mentalità l għal Trevor irridu nipprenjaw il kulħadd lebbi kulħadd l-aqwa l-aħjar. Sfortunatament qed tweġġa' lilna aħna tinweġġa' fl-aħħar mill-aħħar aħna l-awturi l-qarrejja din hija katina kif taqta' ħolqa kulħadd ta' dibati. Mela, la darba rġajna missejna fuq l-ideja tal-qarreja, ħanaddi għalik. L-aħħar darba meta konna fuq dik it-telefonata, inti sħaqt li speċa parti mid-dulur tiegħek huwa li skontok it-tfal Maltin meta jaħsbu fil-kelma ktieb li jfetx f'moħħhom huwa l-iskola, huwa l-homework, huwa l-istringenzi. Meta fil-verità hemm set ta' possibiltajiet oħrajn li mhux qed jiġu esplorati meta tfal Maltin jimmaġinaw il-ktieb x'esperjenza jista' jtihom. Tista' tespandi fuqha? Le, to be fair, sar ħafna il-ktib Maltin għat-tfal illum il-ġurnata u ħafna iktar għażla milli meta aħna konna żgħar u żgur ukoll minn meta Trevor kien żgħir ġifieri kodba ta' kwalità għaw. Li mawx, kienet l-ilment tiegħek. Jiena li mawx naħseb
maċaw għatmawx dik il-kultura tal-ktib u ħaniġilura l-idea ta' gost. ħanejlek l-esperienza tiegħi ta' Franza, l-esperienza għaxġin xi ħaġa li għamilta jien bħala parti minn xogħol jiġifieri. Il-book clubs Franza jibdew mill-età ta' 6 xhur. Jiġifieri meta t-tarbija jkollha 6 xhur. U dawn jiġifieri għandek it-trabi li qed jiġu ma' membru tal-familja tagħhom, jew inkella ġieli tista' tkun babysitter, tista' tkun in-neni, in-nanna, it-sija, whatever. U sempliċiment, jiġifieri apparti li qed jisimgħu, qed ittihom ukoll il-ktib fidhom, għax il-ktib huwa oġġett ukoll, u tħallihom jagħmlu li jridu bih. Għandek ukoll momenti taf il-ħin fejn inti għandek il-ġenituri jew il-ġenitur, it-tfal u l-ktieb. Dak l-ispazju li jinħoloq. Kif qal Trevor l-ewwel, naħseb illi qabel ma nibdew nanalizzaw pereżempju l-poeżiji fl-iskejjel, sempliċiment nagħtu lit-tfal il-gost, ir-ritmu tal-lingwa. Jiena nħobb ħafna, pereżempju fejn tidħol poeżija nqabbilha ħafna mal-kanzunetti f'termini ta' ritmu. Poeżija fiha ħafna ritmu. Hemm ħafna possibilitajiet, għandna bżonn libreriji li huma iktar attrajenti. U biex inti tagħmel array trid dan kollu. Biex inti jkollok arrejja, inti trid b'xi mod tiġbidhom minn meta jkunu żgħar li jissir parti mir-rutina tagħhom, li jissir bħal meta tiekol, bħal meta tixrob, bħal meta taħsel snienek prattikament. Per eżempju fejn jidħol libreriji, tidħol fil-libreriji barra minn Malta u il-kuluri, il-mod ta' kif ikunu. U naħseb li din għandha tkun kif tgħid, għandu jkun hemm xi tip ta' programm nazzjonali, xi ħaġa li fuq medda ta' snin kif inti ħadd akkumpanja l-tfal minn żarnet lill-ġenituri, għax l-istess it-tfal li jaraw l-ġenituri tagħhom jaqraw li għandhom il-kodba li huma d-dar, ovvjament ħajkun hemm iktar ċans li jsiru qarrejja. Mela, inti qed tgħid x'għandna bżonn nagħmlu. Nixtieq nieħu minn din naħa għalfejn għandna nagħmluh. Fidejkom, għazlu għankun demokrati, għal-platuni. Waħda mill-affarijiet hija vera neħtieġu l-kritika letterarja għax m'għandniex, I agree kompletament. Imma neħtieġu wkoll arrejja kritiċi. Jiġifieri jekk aħna mhux se nidraw illi konna illi it-tfal tagħna minn meta jkunu żgħar jaqbdu ktieb u they engage with it, x'joġobhom, x'ma joġobhomx. Kif jirreaġixxu għalih. Tajjeb, ġifieri biex inkompli ma' dak li qed tgħid Nadja. Statistika turi illi fi Franza 77% tal-popolazzjoni raw tal-inqas ktib wieħed fis-sena. Kemm kienet 77% raw tal-inqas ktib wieħed fis-sena. F'Malta dik iċ-ċifra hija ta' 30. Tajjeb, l-qraw wieħed, mhux l-qraw. Issa Franza dik iridu jtellawha għal 80. U eventwalment għal 82. Tajjeb, ġifieri aħna m'għandniex dik l-ambizzjoni, m'aħniex qegħdin. M'għandniex dik l-ambizzjoni jew? M'għandniex dik l-ambizzjoni għaliex pereżempju inti trid toħloq l-ispazju. L-ispazju huwa xi ħaġa importanti ħafna biex inti trawwem il-bniedem jitrawwem fl-ispazju li jgħix fih. Jekk mhux se jidra fi spazju fejn il-ktieb huwa preżenti u fejn il-ktieb huwa wkoll xi ħaġa li temozzjonak, li tirrabjak, li tik pjaċir, li tagħmel dal-affarijiet kollha, mela allura m'hemmx engagement mal-ktieb. Aħna fl-aħħar mill-aħħar allura rridu nsibu spazju fejn inti pereżempju il-Finlandja għandhom
dan it-tip ta' esperiment fejn inti tmur u għandek il-ktieb, għandek maker spaces, għandek spazji artistiċi, għandek diversi spazji fejn il-ktieb huwa preżenti kullimkien. Iridu nibdew naħsbu ftit iktar fejn il-ktieb jista' jinfiltra fis-soċjetà tagħna biex ikun preżenti. Kif nibnu relazzjoni mal-ktieb, jiġifieri din hija xi ħaġa importanti. L-ewwel Trevor semma li kollok poeżija u noqogħdu nsaqsuhom jekk x'inhi l-antitesi u xi. Dik mhix il-poeżija, poeżija mhux li toqgħod jiena nistenna illi tifel jew tifla 15-il sena mal-poeżija jirrelata l-ewwel qabel kollox emozjonalment. Tajjeb, li di oġbitni, di għanqlitni, di tatni pjaċir, di dejqitni, din għall-inqas nibdew minn dawn reazzjonijiet bażiċi. U mbagħad ħalli minn hemm iridu nibnu it-tieni stadju li wieħed jibda. X'qed jiġri fil-background spiex. Eżattament, għaliex il-kritiċi letterari importanti, imma l-iktar kritiku importanti tkun il-qarrej. Issa jekk il-qarrej maħniex se nidukaw biex ikun kritiku, allura vera, mbagħad ħajbda jibla kull ma qed ittieħ. Jekk jibda jirċievi, għadda aswad naslu hemmhekk. La darba jibda jibla kull ma tieħ da mhux se jdum biex jgħidlek isma' ma il-PlayStation aħjar ta' xbin tlaqt lejn jiena. Ġifieri inti tittieħ il-kwalità spex jekk tibni dik ir-relazzjoni. Okej, mela, però it-tweġiba tiegħek kienet x'għandna bżonn nagħmlu u ukoll li hija importanti. Ħansaqsi lilek, għalfejn hija importanti, biex ta' naħseb l-ewwel Trevor tagħna l-ħil ta' poplu mingħajr letteratura u poplu bla ruħ. Eżatt. Mhux inti għadta dik. Letteratura mhijiex sempliċement passatemp. Il-qari tax-xogħol letterarju huwa mezz kif tesperjenza il-ħelsien. Huwa mod kif meta taqra xi ħaġa li hija tajba li taqblek fiha, litteralment għandek splużjoni f'moħħok li tista' tilliberak mix-xekel kollu li laqqas biss nindunaw li qed ixekkilna f'ħajjitna. Huwa permezz tal-qari li nindunaw. Huwa permezz tal-qari li nindunaw ukoll kif nistgħu meta nagħlqu l-ktieb inħarsu madwarna u narawha b'mod differenti u malli nqumu bil-wifqa inħossuna itwal u iktar b'saħħitna milli kollna qabel poġġejna bil-qiegħda naqraw. Il-letteratura hija għodda, hija arma li tilliberana. U meta Trevor inti semmejt li qed nagħtu wisq importanza s-suġġett u mhux għal kif. Jiena dik ma nqisix għax jiena għalija il-livell huwa jrid ikun eċċellenti. Ġifieri nibda minn il-kwalità l-ogħla li tista' tkun, m'iniex interessata f'tip ieħor ta' letteratura, ġifieri l-letteratura tkun eċċellenti. L-impenn tal-kittieb huwa li jikteb xogħol eċċellenti dwar is-suġġett li jrid jikteb dwaru. Ġifieri l-eċċellenza hija a given għalija. Ġifieri nibda minn hemm. Taqbel tista' tkun ġrajja tajba jekk qed nitkellmu fuq il-bebbux u. Tista' tkun li trid. Ġifieri l-eċċellenza diġà huwa pass enormi. Ġifieri flimkien, da m'għandekx il-forma u l-kontenut, daw jaħdmu flimkien. Ġifieri il-forma hija l-kontenut ukoll. Jien kif nikteb l-ewwel ma noħloq qisu l-qafas l-istruttura, l-scaffolding ta' dak li rrid nikteb, kif f'liema forma ħanikteb. U bad bil-mod il-mod nibda nimla u terġa' tinbidel il-forma u jerġa' jinbidel sakemm fl-aħħar ikolli l-ħaġa fejn il-forma u l-kontenut huma ħaġa waħda. Ġifieri għalija l-eċċellenza huwa l-impenn tiegħi bħala kittieba, bħala artista u ma nazzardax noffri lill-qarejja tiegħi xi ħaġa li jien ma nħoss li hija eċċellenti, jiena ħarxa ħafna miegħi nnifsi. Nippreferi ndum sentejn oħra u nagħmel xi ħaġa eċċellenti. Imma l-eċċellenza mhix biss fil-Malti, din hija vera importanti. Billi tkun eċċellenti fil-Malti u għaddejt mill-A levels u ġibtilha, dan ma jagħmlekx kittieb eċċellenti. Il-kittieb huwa artist
li għandu xi ħaġa importanti x'jgħid u kważi u din hija xi ħaġa li qed nesploraw ħafna bħalissa fil-ġurnal letterarju, kultant in-nies li għandhom xi ħaġa xi jgħidu li hija vera importanti li jistgħu jgħiduha b'Malti vera li joħroġ mill-istonku, forsi ma tantx jafu jikdbuh il-Malti. Mhix problema, għalhekk jeżistu l-edituri, għalhekk huwa importanti ħafna li taħdem ma' editur, għaliex flimkien tista' toħroġ fl-aħħar mill-aħħar xi ħaġa letteralment ħirġa mill-istonku vera tajba u toħorġu ovvjament b'Malti tajjeb imma li hija ta' livell eċċellenti. Biex nifhem naqra l-pożizzjoni tiegħek, jiġifieri u naħseb ħajkolli nagħlaq dalwaqt għax tieni darba mlu li, imma biex nifhem naqra l-pożizzjoni tiegħek. Il-letteratura għalik huwa mezz ta' kif tesperjenza il-ħelsien. Letteratura tajba tista' ma tkunx politika għalik? Meta ngħid politika fit-terminu ta' human relations. Ma tistax ikollok letteratura għax inkella kull m'għandek taħżiża. Anka meta qed tgħid fuq il-letteratura hija dejjem qed tinnegozja l-poter. L-arti dejjem hija politika, ma tistax ikollok arti li mhix politika, politika fil-terminu wiesa tiegħu. Ġinti imma il-kitib tkollu lan politiku. Ejja neħdu mill-arti viżiva. Għandek it-tiżjin u għandek l-arti viżiva. Id-differenza bejnietom hija li t-tiżjin kull meta jagħmel qed iżejjen, imma l-arti mhix tiżjin. Letteratura, jien mhux qed nitkellem fuq kidba bil-Malti, qed nitkellem fuq letteratura. Ġifieri l-kidba mill-Malti u l-letteratura mhumiex l-istess ħaġa li hija. Letteratura hija fuq livell ta' letteratura. Aħna meta nitkellmu fuq il-premju letterarju u pereżempju qed nippremjaw ir-romanz, qed nitkellmu fuq letteratura, mhux sempliċement għax għandek storja tirrakkonta, imma hemm ħafna saffi, livelli, qed isiru ħafna għalhekk qedlek il-letteratura mhix innoċenti. Sewwa. Għax hemm impenji, hemm saffi oħrajn. Nistgħu nibqgħu għaddejjin għal ħafna ħin, però naħseb sar il-ħin li nagħlqu sfortunatament xtaqt insaqsikom ukoll naqra dwar il-ġejjieni tagħkom, u speċa xtaraw. Ma sfortunatament bla tweġibiet ħanibqa' lejla jiġifieri. Mhux salax. Nistgħu nagħmel l-aħħar round ta' dil-mistoqsija. Mela li kellkom tkunu f'think tank ta' strateġija biex immexxu il-Malta biex ikollna letteratura aħjar. Kulħadd jipproponi ħaġa waħda. Sewa, min irid jibda dal-impenn. Jiena diġà qed nagħmlu bil-ġurnal letterarju Afro Confuso, dak kien l-impenn tagħna ġifieri. Il-URL tal-ġurnal huwa? afroconfuso.mt. Afro APH. Għal-min qiegħed. U bil-kidba tiegħi stess, naħseb illi l-impenn diġà jkun hemm minn kollha kemm aħna l-impenn u mhux l-istrateġija tal-kittieb huwa li jikteb, dik hija strateġija, għalhekk huwa politiku. Insomma, ħana raħat tiħor jaqbilx mi għaspiex, mux post li nikkommenta palissa, Alex Fedek. Ne, ovvjament inizjattiva. Inizjattiva personali, ovvjament. Naħseb nikorġixxu iktar kreattività. Kreattività, mux kreattività formali ta' kreattività, imma kreattività li tikser il-boundaries, li bniedem jista' jkun ftit miġnun. Palma bdejna l-konverzazzjoni li qabel ma ġejna fuq il-palk. Infittxuna għaġen. Mela Trev? Mela li jattinna biex l-letteratura tiflorixxi iktar u xek. Huwa. Jena ngħid li ejjew ma nħallux iktar il-letteratura tiġi użata ġol iskejjel għal skop ieħor li mhux għall-letteratura stess. Ejja nibdew il-letteratura nħalluhom biex it-tfal jieħdu gost, issa l-kelma gost mhux gost frivolu ta' hekk jiġifieri, illi jħossu l-letteratura tipprovokhom, iġġalhom jaħsbu, imma mhux iktar sibna fl-eżamijiet. Naħseb kieku nimxu pass il qudiem iktar. Grazzi. Jina naħseb diġà qed libreriji iktar attrajenti imma parti minn hekk iktar u iktar pubblikazzjonijiet, pubblikaturi żgħar illi jemnu f'letteratura
illi mhux bil-forsi hija marketable jekk trid, u kodba tal-ħwienet u ħwienet tal-kodba online jew anke ħwienet tajbin b'nies li jafu x'qed ibiegħu. Jiena kont se ngħid l-aħħar punt ta' Nadja, ħwienet tal-kodba. Naħseb li għandna bżonn ħwienet tal-kodba kif jeżistu diġà ġifieri mhux qed ngħidu xi ħaġa li ma teżistix, illi tidħol hemmhekk u ikollok esperjenza li inti tidħol hemmhekk esperjenza illi jħeġġek li taqbad ktieb minn fuq l-iskaffa tiftħu tara x'fih u tixtrih. U anka ma nafx naħi darba tkellimna xi ħadd semma Liz Groves, tiftakru Liz Groves? Kellha dal-ħanut. I stess kienet esperjenza bħala bniedma. Ikona. Tiftakru Liz? Ikona. Liz hija ikona. Kienet istituzzjoni ta' second hand books mela kollha. U tmur għandha u jekk tkun saqsejta l-ktieb id-darba tabel tal-tużer tgħidlek isma' ġibtlek din. U kienet bniedma li tbih il-ktieb għax tħobb il-ktieb. Għax tħobb il-ktieb kellha passjoni tremenda u tikkwota għalek. Naħseb ismani, ħarġu ħafna affarijiet interessanti, ħanamel niprofa sommarju ta' dak li ingħad li l-letteratura tista' tkun tajba mingħajr ma jkollha aspirazzjonijiet morali, imma il-letteratura fiha nfisha mhijiex innoċenti, hemm bżonn li nkunu aktar kritiċi u aktar voċi jiferi u aktar jingħad x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin għax fl-aħħar mill-aħħar aħna l-koll ħolqa u meta ma jkunx hemm dik il-ħolqa li tissapporta li tgħin fil-katina, allura l-katina dbati. Għandna bżonn ta' iktar vera naqbel magħha libreriji attrajenti għat-tfal u li ngħinu l-itfal biex jagħmlu din il-mixja letterarja minn meta jkunu żgħar ħafna. Naħseb li għandna bżonn iktar immaġinazzjoni tal-esperjenza, ġifieri dik hi l-kelma. Ma tistax tkun kittieb tajjeb mingħajr ma l-ewwel tkun qarrej tajjeb u naħseb f'mod wiesa' ħafna vera naqbel mal-istqarrija tiegħek li l-qari huwa mezz ta' kif wieħed jesperjenza il-ħelsien u fl-aħħar mhux l-inqas kien hemm dan il-qbil illi poplu mingħajr letteratura huwa poplu bla ruħ u għaldaqstant nirringrazzjawkom talli qed tagħtu ruħ il dal-pajjiż. Grazzi lkom ilkoll u lejli tajjeb. Grazzi.